It-tlieta filgħodu tlaqqat l-ewwel konferenza annwali bejn l-Assoċjazzjoni tal-Operaturi ta' Tractors u Trailers l-Atto u Transport Malta biex jiddiskutu l-isfidi li qed jiffaċċjaw u kif se jinbidlu f'opportunitajiet. Fil-fatt waqt din il-konferenza ġie ffirmat ftehim li jassigura li jkun hemm kollaborazzjoni sħiħa bejn din l-assoċjazzjoni u l-Awtorità Nazzjonali. Preżenti kien hemm ukoll diversi entitajiet Ewropej li jirrappreżentaw stakeholders fit-trasport li sostnew li sal-2040 l-Unjoni Ewropea qed tara li tnaqqas b'mod konsiderevoli l-ammont ta' diossidu tal-karbonju li jipproduċu tali trailers. One News tkellem ma' ċermen tal-Atto Joseph Buġejja li tenna li s-sena l-oħra esperjenzaw żieda ta' 110% fil-membri tagħha, xi ħaġa li tkompli timlihom b'kuraġġ. Atto llum irnexxiela tiġbor Malta esperti barranin li ġew apposta għal din il-konferenza ma' oħrajn Maltin fej kellna l-opportunità niddibattu l-isfidi li għandna kemm fit-territorju Ewropej u kemm Malta. L-għan finali huwa li aħna nassiguraw li da servizz li huwa importanti ħafna l-ekonomija ta' Malta ikompli jiżviluppa u jagħti l-aqwa servizz għall-industrija u għall-konsumatur in ġenerali. Din il-konferenza seħħet ukoll fl-isfond tad-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea favur Malta ftit ta' xhur ilu dwar ir-regola li tobbliga lill-operaturi tat trasport jirritornaw il-vetturi tagħhom lejn l-istat membru fejn ikunu reġistrati. Il-Ministru responsabbli mit-trasport Chris Bonnet aċċenna li din il-kollaborazzjoni hi kruċjali għal pajjiżna għax tieħu ħsieb 77% tal-importazzjoni u l-esportazzjoni tal-pajjiż minn u lejn l-Unjoni Ewropea. U għatenna li dan qed isir biex il-poplu Malti wawċi jibqa' jirċievi l-prodotti li tant għandu bżonn fil-ħajja ta' kuljum. Meta aħna ngħidu li keltana jiġi bil-vapuri, li keltana jiġi bil-vapuri però fuq daw it-trakkijiet. Jiġifieri dawn għandhom rwol fundamentali mhux biss għall-ekonomija tagħna ma fl-għejxin tagħna barra minn hekk imma l-Atto hija partner strateġiku għall-Gvern għax tgħinna ħafna u dawk li huma direttivi Ewropej u anke kellna kawżi fej l-Atto ħadet il-lead fl-imkien organizzazzjonijiet oħra biex twassal il-vuċi ta' Malta anke fil-qrati tal-Unjoni Ewropea anke b'suċċess.